Disa kumpaniji minn oqsma differenti qed jappoġġjaw il-viżjoni tal-President's Trust. Viżjoni li tappoġġja żgħażagħ li minħabba sitwazzjonijiet diffiċli f'ħajjithom spiċċaw intilfu mis-sistema, speċjalment mit-taħriġ u x-xogħol. L-appoġġ tagħhom urewh permezz ta' firmar ta' Memorandum of Understanding bid-direttur tal-President Trust Sara Borda Bondin tispjega iktar din il-viżjoni. Il-President's Trust qed ħares biex tilħaq iż-żgħażagħ li minħabba li għaddejjin minn sitwazzjonijiet partikolari jsibuha ferm iktar diffiċli biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Infatti illum hawnhekk għandna 9 kumpaniji li ffirmaw Memorandum of Understanding mal-President's Trust għax fehmu u jemmnu li dawn iż-żgħażagħ bi ftit iktar support u bi ftit iktar impenn nistgħu ngħinuhom biex jilħqu l-potenzjal tagħhom. Permezz ta' sħarriġ individwali tal-ħiliet, kwalitajiet u diffikultajiet personali, iż-żgħażagħ jiġu abbinati ma' kumpanija li potenzjalment timpjegahom. Fejn dan ikun lest li joffri taħriġ prattiku fuq il-post tax-xogħol kif ukoll kuntratt tax-xogħol. Il-kumpaniji involuti huma Playmobil, PG Group, Farsons, Camilleri Group of Companies, The Convenience Shops, Casa Antonia, James Caterers, Maple u Costa Coffee. Il-parteċipanti tal-proġett huma offruti l-appoġġ ta' gwida adult b'Geraldina Lul Bonici tispjega relazzjoni bejn iż-żewġ partijiet. Ma' żgħażagħ li siburhom f'diffikultà, ir-rwol tagħna li nkunu l-ewwel punt ta' referenza għalihom. Ovvjament nagħmlu liaison anki ma' dipartimenti oħrajn li għandhom bżonn. Meta jkunu f'diffikultà għandna telefon tagħhom huma tagħna, nċeklu xulxin, ovvjament nkunu nistgħu ngħidu 24 hours għall-bżonnijiet tagħhom. Is-sistema se tkun ta' benefiċċju anke għall-kumpanija li qed timpjega għax bekk il-kumpanija għandha kuntatt dirett ma' min qed isegwi liż-żagħżugħ u għandha ma' min tista' tirreferi. Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca esprimiet sodisfazzjon għal din l-inizjattiva oħra tal-President's Trust.